Embżon li nibdaw nitkelmu ċar fuq il-suicidju u għabegbis li nistawin naqsur rata ta' suicidju. Ekstar il-Partit Nazjonalista fi starija tal-kelim tal-oppozizjoni dwar is saxha mentali Mario Galia li permet staħħa marka l-jum dinija saxha mentali infakkar fuq level internazjonali fl-10 ta' ottubru. Din is sena laqda dinija ta' saxħa dedikat dan il-jum sabiex ta' għajem aktar arfin kontra suicidju l-lum sar traċedja globali tant -ir b l irrata zdidat b-60% f'dawn l-axħar 40 sena. Għal persuni ta' eta' bejn 15 u 29 sena, il-suicidju sar il-kawza u l-enija tal-mewt. Għal kull suicidju li jirnexin, 20 persun oħra jiprofawin inaħħu ruħom bidejom u ma jirnexin l-omx. U għastmat li sa' sentajn oħra, il-rata ta' suicidju tant sa' t li sa' jibda' jkonna suicidju kull 20 sekonda. Fl-istqarrija tiegħu l-Partit Nazzjonalista tenni l-appell sabiex jerġa' jitwaqqan il-Mental Health Crisis Intervention Team fl-Isptar Mater Dei. Il-Partit Nazzjonalista ilu għall-aħħar snin jagħmel l appell biex fajjiżna jkonna kampanja ta' informazzjoni fuq mezzi tal-medja u anke fuq il-mezzi soċjali ta' kif nistgħu nipprevjenu suwiċidju. Din is-sena l d dinja tas-saħħa qed tagħmel dan l-appell ukoll Il-Partit Nazjonalista sellem l professjonisti kollha li jaħdmu ma' persuni bi problemi ta' saħħa mentali li fiskiet u minnar ħafna daq ta' trombi et jamlu differenza fil-ħajja ta' ħafna nies.